Ix-xahar ta' Frar u marbut mal-festa ta' San Valentinu, il-festa tal-maħbubin. Xtaqt naqsam magħkom xi kwotazzjonijiet dwar l-imħabba. L-imħabba. L-imħabba ma tfittix dak li hu tagħha. L-imħabba xejn ma tinkorla. L-imħabba ma żżommx f'qalba għad-deni. L-imħabba ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt.